Illum nagħmlu tifkira ta' Sa Wolfgang ta' Regensburg. Wolfgang twieled fil-Ġermanja u l-edukazzjoni ħadha mill-iskola fil-kunvent ta' Recklinau. U għaltaqa' ma' Henry żagħżugħ nobbli li mar biex isir arċisqof ta' Trier. Sadattant Wolfgang baqa' f'kuntatt mill-qrib ma' dal-arċisqof, tgħallem fl-iskola katedrali tiegħu u appoġġa l-isforzi tiegħu biex jifforma kleru. Mal-mewt tal-arċisqof, Wolfgang għażel li jsir patri Benedittin, ordnat saċerdot inħatar direttur tal-iskola f'monesteru hemmhekk, wara kien mibgħut lill-Ungerija bħala missjonarju. L-Imperatur Otto II ħattru isqof ta' Regensburg qrib Munich. Huwa immedjatament beda riforma tal-kleru tal-ħajja reliġjuża, jippridka b'affettività dejjem juri taħsib speċjali għall-foqra. Huwa libes il-vizzju ta' patri u għex ħajja awstera. It-tluq għal ħajja monastika qatt ma ħallietu, inkluż ix-xewqa għal ħajja ta' solitudni. Punt wieħed huwa telaq id-djoċesi tiegħu sabiex ikun jista' jiddedika lilu nnifsu għat-talb. Fl-1994 Wolfgang ħassu ħass ħażin waqt li kien fuq vjaġġ. Huwa miet l-Awstrija.